L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Natikom merħba, nirringrazzjakom tal-li imlejtu dan il-Kon-Katidral il-lejla biex nitolbu għal dawn is-sitt kandidati għal presbiterati, dawn is-sitt diakni li l-mulej permezz tal-Knisja tiegħu qiegħed isejjaħ biex ikunu saċerdoti fostna, minn fostna, għalih u għalina. Il-liturġija tal-ordinazzjoni tal-presbiterat fakkarna fid-djufija tal-Knisja tal-Isqof u l-ordinazzjoni hija wkoll għajnuna lil mulej jagħti lill-Knisja tiegħu fid-djufija tagħha. Huwa l-mument bħalma nagħmlu f'kull qudiesa li narfu ħtijietna, narfu d-djufija tagħna, narfu li aħna midinbin. U hekk nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa tal-ħelsien tal-mulej u tar-rebħa tiegħu fuq id-dnub tagħna u fuq il-mewt. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u bil-ħallej dmirijieti. Tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo. Gratias agimus tibi, propter maniam gloriam tuam. Domine Filii unigeni
qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Tu solus Dominus, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna b'mod tal-għaġeb għażilt lill-Apostlu missierna San Pawl u battu jxandar l-Evanġelju tiegħek. Imla d-dinja kollha b'dik il-fidi li huwa wassal quddiem il-ġnus u s-setanin biex il-Knisja tibqa' dejjem tikber b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel lezzjoni. Qarriem il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pawlu qal lill-poplu: Jiena Ludi, imwieled f'Tarsu ta' Ċiliċja, imma mrobbi f'din il-belt f'riġlejn Gamaliel u mħarreġ bir-reqqa fil-ħarsien tal-liġi ta' missirijietna. Jien mimli ħeġġa għal Alla, bħalma tinsabu l-kol mimlija intom illum. Jien ħatta sal-mewt kontra ma' min qabad din it-triq. Meta kont norbot u nixħed fil-ħabs, sew irġiel u sew nisa li kienu jimxu fiha. Kif jista' jixhidli kemm il-qassis il-kbir u kemm il-kunsill kollu tal-kbar? U kien min għandhom li jiena ħadd itri għall-lut ta' ħutna ta' Damasku u tlaqt biex inġib marbutin lil dawk ukoll li kienu hemm u noħodhom Ġerusalemm għall-kastik. Mela jienu sejjer kif wasalt qrib Damasku, f'daqqa waħda għal ħabta ta' nofsinhar, dawl kbir mis-sema idda madwari. Jiena wqajt mal-art, imbagħad smajt leħen jgħidli: Sawl, Sawl, għaliex qiegħed tippersegwitani? Min int, mulej, weġibtu jien. U qalli: Jiena Ġesu ta' Nażaret, li int qiegħed tippersegwita. Dawk li kienu miegħi raw id-dawl, imma l-leħen ta' min kien ikellimni ma semawx. U jien għedtlu: X'għandi nagħmel, mulej? Weġibni l-mulej, mur Damasku u hemm jgħidulek kull ma għandek tagħmel. Billi ma stajtx nara minħabba fid-dija ta' dak id-dawl, mexxewni min jidi sħabi li kienu miegħi u hekk wasalt Damasku. Hemmhekk kien hemm wieħed jismu Ħananija, raġel tajjeb skont il-liġi, kif jistgħu jiġdu għalih il-lut kollha ta' hemm. Dan ġie jsibni u kif kien ma' ġenbi qalli: Sawl, hija, ħares. Dak il-ħin stess ġien id-dawl u ħarest lejh. Imbagħad u qalli: Alla ta' missirijietna għażlek biex taraf ir-rieda tiegħu. Tara lil dak li hu l-ġust u tisma' l-leħen minn fommu, għax inta trid tixed għalih quddiem il-bnedmin kollha fuq dak li rajt u smajt. U issa x'inti tistenna? Tagħmmet u tnaddaf minn dnubietek,
inti u sejjaħ l-isem tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Faħru l-mulej ġnus kollha, sebħuh popli kollha. Għaliex qawwija hi l-grazzja tiegħu għalina, il-fedeltà tal-mulej tibqa' għal dejjem. It-tieni qari mit-tieni jittra ta' San Pawlo Apostlu lil Timotju. Aziz, jiena ġam xerret b'sagrifiċċju u żmien it-tluq tiegħi wasal. Tqabadt it-taqbida tajba, temmejt il-ġirja, ħarist il-fidi. Mill-qbija hemm merfuq għalija l-kuruna tal-ġustizzja li bija f'dak il-jum iħallasni l-mulej li mħallef ġust u mhux lili biss imma wkoll lil dawk kollha li jkunu għexu bix-xewqa tad-dera tiegħu. Il-mulej waqaf miegħi u tani l-qawwa biex bis-saħħa tiegħi il-kelma tiġi mxandra sal-aħħar u l-ġlus kollha jisimgħuha. Hekk jien ġejt meħlus minn ħalq l-iljun. Il-mulej jeħlisni minn kull deni u jħarisni sa ma nasal fis-salta tiegħu tas-sema. Glorja lilu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Jiena għażiltkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa' jgħid il-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Dak iż-żmien Ġesu wera ruħu lil-11 u qalilhom: Morru fid-dinja kollha, x'għandu l-bxara tajba lil ħolqien kollu. Min jemmen u jitammet isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma l-mirakli li jsieħbu l dawk li jemmnu. Fismi keċċu xjaten, jitkellmu bil-sna ġodda, jaqbdu srib bidejhom u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlilhomx ħsara. Jqegħdu jdejhom fuq il-morda u dawn ifiqu. Il-kelma tal-mulej.
jersqu dawk li ser jiġu ordnati presbiteri. Sinclair Buġeja mill-parroċċa tal-familja Mqazza li Klin. Clive Camilleri tal-Ordni tal-Patrijiet Minuri. Ramon Farrugia tal-Ordni tal-Patrijiet Minuri. Ryan Lee Paċ mill-Parroċċa tal-Madonna tal-Karnu l-Gżira. Mark Spiteri mill-Parroċċa ta' San Filip ta' Ġira Ħażebbuġ. Aaron Zara tal-Ordni tal-Predikaturi. Missier, omna l-Knisja Mqazza titlob minnek li inti tordna lil dawn ħutna għal-ħidma tal-Presbiterat. Taf jistħoq ilhomx Jiena nixed li mill-istħarriġ li sar fuqhom fost il-poplu Nisrani u mill-fema ta' kull min kien fi dmir li jagħti il-parir tiegħu fuqhom instab li huma jistħoqilhom l-ordinazzjoni. bil-għajnuna tal-Mulej Alla u tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, aħna nażlu lil dawn ħutna għall-ordni tal-Presbiterat. Nroddu ħajr lil Alla. Din l-ordinazzjoni presbiterali qegħdin niċċelebrawha f'jum tassew solenni li fih il-Knisja tfakkar l-1950 anniversarju mill-martirju tal-Apostlu missierna San Pawl. Għalina l-Maltin dan l-anniversarju huwa anniversarju għażiż. Ħalma kien għalina ftit snin ilu għażiż l-1950 anniversarju mill-miġġja tiegħu fostna. Il-liturġija tal-kelma li għadna kemm smajna tirrifletti dwar il-bidu tad-dixxipulat tal-Apostlu missierna, il-laqgħa tiegħu ma' Ġesu fit-triq ta' Damasku, u t-tieni qari hija riflessjoni tiegħu stess fl-ittra lil Timotju dwar it-tluq tiegħu. Jiena ġa mxerred b'sagrifiċċju. Iż-żmien it-tluq tiegħi wasal. Tqabatt it-taqbida tajba, temmejt il-ġirja, ħarist il-fidi. B'xi mod din hija sintesi li l-Apostlu jagħmel u nnifsu ta' dak kollu li kien ifisser għalih li jkun dixxiplu ta' Ġesu. Il-laqgħa tiegħu kienet laqgħa drammatika. Kien persekutur tal-Knisja u l-ewwel mistoqsija li għamillu Ġesu hija proprju din: għaliex qiegħed tippersegwitani? Min int, Mulej? U r-risposta ta' Ġesu tfakkarna fl-isem li Ġesu ġar sa fuq is-salib. Jiena Ġesu ta' Nazzaret, li int qed tippersegwita. Nifhem li l-Apostlu missierna żviluppa it-teoloġija tiegħu dwar il-Knisja bħala l-ġisem ta' Ġesu, il-ġisem
ta' Kristu, ispirat anke minn din id-domanda tal-mulej. Għax il-mulej ma qallux għaliex qiegħed tippersegwita lid-dixxipli tiegħi, ma qallux għaliex qiegħed tippersegwita lill-Knisja tiegħi. Il-mulej qallu għaliex qiegħed tippersegwitani. U min jaf kemm il-darba l-Apostlu missierna ħaseb fuq dawn il-kelmiet, irrifletta fuqhom u prova jifhem il-mulej għaliex għażel dak il-kliem u qallu dak il-kliem. X'għandi nagħmel mulej? Eżis djakni, intom u ssiru presbiteri bit-tqejjid tal-idejn tal-isqof u bit-talba tal-Knisja. Komplu staqsuh lill-mulej dawn iż-żewġ domandi li għamillu l-Apostlu missierna fit-triq lejn Damasku. Min int, mulej? X'għandi nagħmel, mulej? Dawn huma żewġ domandi li b'xi mod jiftħu għalina ir-relazzjoni speċjali li għandu jkollna ma' Ġesu. Ġesu niltaqgħu miegħu f'ħafna toroq mhux biss fuq it-triq ta' Damasku, illum nitolbu b'mod speċjali għas-Sirja, imma niltaqgħu miegħu fit-triq ta' kull persuna li laqqana magħha. Għaliex hu li jiġi jiltaqa' magħna f'kull persuna li trid tikkuntattjana jew għandha bżonn il-ħarsa, il-bissima, il-ħlewwa, l-għajnuna tagħna. U nibqgħu nitolbuh jispjegalna u tassew min hu. Min int, mulej? X'għandi nagħmel, mulej? X'inhi r-rieda tiegħek għalija? Impressjonani ħafna l-fatt li l-esperjenza ta' Sawlu fit-triq ta' Damasku hija esperjenza ta' dlam minħabba d-dija kbira tal-laqgħa tiegħu ma' Ġesu li twasslu għall-għarfien tad-dawl vera. Ma stajtx nara minħabba fid-dija ta' dak id-dawl. Mexxewni min idi sħabi li kienu miegħi. Bil-espressjoni jiena nixtieq infakkarkom kemm iltqajtu ma' nies fit-triq tagħkom li mexxewkom min idkom. Il-ġenituri tagħkom li urewkom l-ewwel passi li għamlulkom kuraġġ biex ma tidqgħux ċiċċibeqqi imma tagħmlu tmiddu l-ewwel passi li ferħu meta semgħukom tgħidu l-ewwel kelma u l-ġieħ ta' ras li kellhom għax ma stajtux tifqu mbagħad titkellmu, immaġinakom. Mexxewkom min idkom sħabkom, il-ħbieb tagħkom, anke forsi minn ma tantx kien ħabib tagħkom. Mexxewkom min idkom l-allima tagħkom, il-katekisti tagħkom. Mexxewkom min idejkom is-saċerdoti u l-patrijiet li intom iltqajtu magħhom u minnhom rajtu l-ġid. Il-mulej forsi għaddikom ukoll mid-dlam, imma l-mulej fil-ħinna tiegħu jaf joħroġ il-ġid mid-djufija tagħna il-bnedmin. Il-mulej mexxikom min idkom biex intom tiltaqgħu mal-ħniena tiegħu. Jimpressjonani l-fatt li d-dixxiplu li mar jiltaqa' mal-Apostlu missierna kien jismu Ħananija. Il-mulej iħen. Ħananija huwa dak li laqqa lil Sawlu l-persekutur ma' Ġesu li mhux biss iħenna għalih imma jażlu.
u Ananija lill-Apostlu missierna jgħidlu dawn il-kelmiet li nawgura iseħħu anke fil-ħajja tagħkom. Alla ta' missirijietna għażlek biex taraf ir-rieda tiegħu. X'għandi nagħmel mulej? Tara lil dak li hu il-ġust. Tisma' leħen minn fommu. Għaliex? Għax int għad trid tixed għalih quddiem il-bnedmin kollha fuq dak li rajt u smajt. Bil-presbiterat tagħkom, bil-ministeru tagħkom, intom imsejħin li tkunu xhieda. Wara kollox il-martirju tal-Apostlu missierna hija xhieda tiegħu, il-marturija tiegħu, ix-xhieda tiegħu għal Ġesu li ma tistax tkun mingħajr is-salib, mingħajr id-tbatija tas-salib. Il-Knisja se tistedinkom wara l-ordinazzjoni tagħkom biex tfasslu ħajjitkom fuq il-misteru tas-salib tal-mulej. Mela l-Evanġelju tagħkom mhux se jkun evanġelju ta' prosperità li wieħed lid-dixxipli l-illużjoni li kollox se jkun wartu żgħar fil-ħajja. Se jkun l-Evanġelju veru tal-mulej li ma staħax jgħidilna min irid jiġri warajja, jiċħat lilu nnifsu, jerfa' salibu kuljum u jimxi warajja. U dak li qal lil Pawlu, dak li qal lil Pietru, jotta likom ukoll. Imxu warajja. Il-Knisja fil-bidu dan ir-rit staqsiet jekk jistħoqilkomx. U r-rettur fisem il-formaturi u l-superjuri kollha tagħkom iddikjara li jistħoqilkom. Fir-rit orjentali tal-ordinazzjoni dan għandu rifless drammatiku. Meta l-isqof li jikkonsagra presbiteru orjentali waqt li qed ilibbes il-paramenti sagra jiddikjara lil kandidat ordinat ormai ikun jistħoqlu blajta ta' axios u l-popli jkompli jgħid axios, axios, jistħoqlu, jistħoqlu. Ir-rit Latin forsi b'realizmu kbir li l-isqof jgħalmu jgħid li hu għaddej mingħajr ma jistħoqlu. B'xi mod fl-ordinazzjoni fir-rit Latin tibda billi jgħidu li jistħoqlok u tispiċċa billi tiddakjara li ma jistħoqlokx. U b'xi mod hemm verità b'dawn iż-żewġ dikjarazzjonijiet liturġiċi fuq il-presbiteri u fuq l-isqfijiet għax aħna jistħoqilna u ma jistħoqilniex. L-ordinazzjoni mhijiex prize day, mhijiex rikonoxximent ta' xi bravura bħal dak li laħaq President u tawh il-premju Nobel għal paċi qabel beda u kollu jorna gwerra. Aħna maħniex qed nagħtukom xi rigal tax-xogħol li se tagħmlu. Imma qegħdin nafdawkom fil-mulej, fidejn il-mulej li sejħilkom. Jien għażiltkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Il-mulej qiegħed iwedkom li jkun magħkom dejjem. Wara kollox il-Vanġelu li ġie proklamat illum fl-ordinazzjoni presbiterali tagħkom huwa l-Evanġelju li aħna nisimgħu wkoll kull 10 ta' frar. U l-mulej qed jgħidilkom morru fid-dinja kollha, xandru il-bxara tajba lil ħolqien kollu. U qiegħed ukoll iwedkom
li mhux biss ikun magħkom imma li l-kelma tagħkom tkun imsieħba bis-sinjali tal-ħnina tiegħu. Fismu keċċu xjatin, tkellmu bl-insla ġodda ta' diversi mħabbiet. Aqbdu srieb bidejkom mingħajr ma tibżgħu mill-ħażin ta' din id-dinja. U ħafna drabi meta s-soċjetà iġġalkom tixorbu ix-xorb velenus tal-kalunja, tal-insulti u tad-disprezz tibżgħux għaliex ma jagħmilkomx ħsara jekk intom tibqgħu ma' Ġesu. Fuq kollox uru l-ħnina tal-mulej mal-morda tagħna. Ma daw kollha li huma morda fiżikament u spiritwalment li għandhom bżonn il-ħnina tal-mulej, mhux biss bil-kelma u bis-sagramenti, imma wkoll bl-interċessjoni u bit-talb tagħkom. L-isqof u jordnakom, il-Knisja tfakru kemm hu dgħajjef, kemm għandu bżonn għajnuna. U fl-ordinazzjoni tagħkom il-Knisja u l-mulej jagħtu lill-isqof, lill-Presbiterju, lill-poplu l-għajnuna li għandna bżonn. Aħna narfu li aħna dgħajfin. Intom ukoll fl-umiltà li l-mulej żejjinkom biha qatt taħsbu li x'intom xi supermen li m'għandkom bżonn tiegħu. Ftakru l-kelma tal-mulej, mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Imma ftakru wkoll li jaħtarkom biex tkunu għaddejja tal-poplu tiegħu, biex tbirku l-poplu tiegħu bi sbuħija u r-rażan tal-imġiba tagħkom. Intom tridu tkunu eżempju lill-poplu u bħalma jgħid Pietru fl-ittra tiegħu, fl-ewwel ittra tiegħu, intom tridu tkunu rajja tal-merħla billi tkunu eżempju għall-merħla. Tibżgħux mill-lupu, tkellmu ċar, tagħmlux discounts lill-Evanġelju jew lit-tagħlim tal-Knisja. Dan huwa żmien li fih ix-xhieda tagħna tkun ċara, mimlija mħabba dejjem mingħajr ma tiġġudika l-ħadd, imma ċara, tranquilla, serena. Il-mulej iberikkom, janikom b'kull barka. U nixtieqkom kif qedtilkom diġà titolbu waqt li intkom tkunu prostrati u titolbu x-xhieda tal-qaddisin biex ikunu magħkom, titolbu għal vokazzjonijiet. Illum il-mulej tagħna id-don ta' 3 saċerdoti djoċeżani u 3 saċerdoti reliġjużi. Fil-litanija se nitolbu il-barka ta' San Franġisk u San Dominku flimkien. U aħna llum għandna 2 Franġiskani u Dominikan. Il-fundaturi tagħkom eżies reliġjużi jifirħu fl-għaqda spiritwali li dejjem kienet it-tradizzjoni tal-ordnijiet tagħkom u jalla tkunu preżenza sabiħa fid-djoċeżi u fid-dinja. Lilkom eżies saċerdoti djoċeżani, illum se twedu ħafna affarijiet fosthom l-ubbidjenza lili ara ma jfittilkomx tinsew u lis-suċċessuri tiegħi għax jiena m'iniex għal dejjem. Imma din il-weda tkun għalikom il-ferħ tagħkom, mhux il-pis ta' ħajjitkom. Intelqu fidejn il-mulej, ħallih jużakom għal ġid ta' djoċeżi u għal ġid tal-Knisja. U minkejja d-djufija tagħkom tinsewx li fit-triq ta' ħajjitkom il-mulej se jibgħat dixxipli li jgħinukom u isimhom se jkun Ħananija, il-mulej iħenn.
Eżis u lidi, qabel terstqu biex tirċievu l-ordni tal-Presbiterat, jeħtieġ tistqarru quddiem il-poplu r-rieda tagħkom li tidħlu għal dan l-uffiċċju. Tridu intom taqdu bla għeda l-uffiċċju tas-saċerdozju fil-grad tal-Presbiteri billi taħt it-tmexxija tal-Ispirtu Santu tirow il-merħla tal-mulej bħala kooperaturi tajba tal-ordni tal-isqfijiet. Tridu intom taqdu bil-għaqal u kif jixraq il-Ministeru tal-Kelma fix-xandir tal-Evanġelju u fit-tifsir tal-fidi kattolika. Tridu intom tiċċelebraw bil-fedeltà il-misteri ta' Kristu skont it-tradizzjoni tal-Knisja, speċjalment is-sagrifiċċju tal-Ewkaristija u s-sagrament tar-rikonċiljazzjoni għat-tifħir ta' Alla u tqaddis tal-poplu Nisrani. Tridu intom flimkien miegħi titolbu l-ħnina ta' Alla għal poplu fdat lilkom. Intom u tħarsu bla għeda il-kmandament li titolbu dejjem. Tridu intom tinaqdu dejjem aktar ma' Kristu il-qassis il-kbir li tali l-nifsu l-missier bħala vittma bla teba għalina u fl-imkien miegħu tikkonsagraw ruħkom lill-Alla għas-salvazzjoni tal-bnedmin. Twiet rispett u ubidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi. Iva nwiet. Twiet Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twiet rispett u ubidjenza lill-Isqof Dioċeżan u lis-Superjur leġittimu tiegħek. Iva nwiet. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twiet rispett u ubidjenza lill-Isqof Dioċeżan u lis-Superjur leġittimu tiegħek. Iva nwiet. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twiet rispett u ubidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi. Iva nwiet. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twiet rispett u ubidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi. Iva nwiet. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twiet rispett u ubidjenza lill-Isqof Dioċeżan u lis-Superjur leġittimu tiegħek. Iva nwiet. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem.
Nitolbu eżis lil missier Alla li jista' kollox biex fuq dawn il-qaddejja tiegħu li uħatar għall-ordni tal-Presbiterat ikattar id-doni tas-sema. Ninżlu għarkubtejna. Cristo hnina. Mole hnina. Adisa Maria o mala. San Michiel, San Ġwann Battista, San Joseph, San Petru, San Paul, San Andrea, San Ġwann, San Giacomo, San Giuda Taddeo, San Mark, Santa Maria Maddalena, San Stefano, Sant'Ignazio ta' Antiochia, San Publio, Santa Perpetua o Santa Felicita, Sant'Agnese, Sant'Elena, San Girgor, Santo Isti, Sant'Athanasio, San Basilio, San Martin, San Cirillo, San Metodio, San Benedetto, San Francesco, San Domenico, San Carlo Borromeo, San Filippo Neri, San Gaetano, San Philip Taggira, San Ġwann Maria Vianney, San Ġwann Bosco, San George Presbiterali,
Santa Caterina ta' Siena, Santa Teresa ta' Gesù, Beatunatio Falezon, Beata Deodata Pisani, Beatu Bartolo Longo, Intom Adis Incollata Alla, Orihni Namana, Min Kuldeni, Min Kuldnu, Mil Mauta Deiem, Bl-inkarnazzjoni Tiegħek, bil-mewt u l-qawmin Tiegħek, bil-miġja tal-Ispirtu Santu, Midin bin, ismanani tolbu lej, mex il-Knisja tiegħek u ħarisa, ismanani tolbu lej, nżomm il-Papa u l-ordnijiet kollha tal-Knisja fir-rabta mqazza tiegħek, Birek dawn il-mażulin Tiegħek, Birek u qaddes dawn il-mażulin Tiegħek, Birek qaddes u ikkonsagra dawn il-mażulin Tiegħek, Jibgħat ħaddiema ġodda għal-ħsad Tiegħek, ħati paċi u ftehim tassew lill-popli kollha. Uriħnina ma' kull min hu imġarra, Għawina u ħarisna fis-servizzi mqades Tiegħek, Ġesu iben Alla l-ħaj, Kristus mana, Kristu l-qatalb tagħna, Ismana nitolbuk mulej Alla tagħna u sawa bil-barka tal-Ispirtu Santu u l-grazzja tas-saċerdozju fuq dawn il-qaddeja tiegħek.
li aħna qegħdin irresqu quddiem il-ħarsa tiegħek biex ikunu konsagrati. Ibqa' tihom dejjem u bil-kotra dak li qed tagħtihom issa bi Kristu Sidna. Inqumu bil-wieqfa.
Kun maħna mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Minnek id-dinjità li għandu kull bniedem. Int qassam il-grazzi kollha. Bik kollox jimxi l-qoddim, kollox jitqawwa. Int biex issawwar poplu saċerdotali fiħdanu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu tqassam f'ordnijiet diversi il-ministri ta' Kristu ibnek. Sa minn żmien il-patt il-qadim briti mistiċi twaqqfu l-uffiċċji jkotru. Għalhekk meta qed lil Mosè u lil Aaron biex imexxu jqazzu l-poplu, għażilt irġiel oħra ta' dinjità u grat inqas minnhom biex imseħbin magħhom jgħinuhom fil-ħidma tagħhom. Hekk fid-deżert inċerrit l-ispirtu ta' Mosè fir-ruħ ta' 70 raġel bil-għaqal biex hu bil-għajnuna tagħhom seta' jmexxi aħjar il-poplu tiegħek. Hekk ukoll inċerrit fuq uliet Aaron il-milja tas-saċerdozju ta' missierhom biex seta' jkun hemm qatt biżżejjed ta' qassisin skont il-liġi għas-sagrifiċċji fis-santwarju li kienu xbija u dell tal-ġid li kellu jiġi. U fl-aħħar nett imbagħad missier qaddis intbagħat fid-dinja lil ibnek, lil Ġesu, l-Apostlu u l-Qassis il-kbir tar-reliġjon li nistqarru. U bl-Ispirtu Santu offra lilu nnifsu lilek bħala vittma safja u sieħeb fil-missjoni tiegħu lill-Apostli imqazzin fil-verità. U int żittilhom bħala sħabhom irġiel oħra biex ixandru jwettqu il-ħidma tas-salvazzjoni fid-dinja kollha. U issa lilna wkoll dgħajfin kif aħna. Għatina n-nies li neħtieġu biex jgħinuna. Aħda u naqdu is-saċerdozju apostoliku. Għati nitolbuk missier li tista' kollox. Id-dinjità tal-ordni tal-Presbiterat lil dawn il-qaddejja tiegħek. Ġeddet fihom l-ispirtu tal-qdusija. Għamel o Alla li jilqgħu minn għandek l-uffiċċju tat-tieni grad, jożżuh u jżommuh għal dejjem u bl-eżempju ta' ħajjithom idaħlu r-rażan fl-imġieba. Jalla jkunu ħaddiema tajbin li jaħdmu jitfit mal-ordni tagħna biex it-tagħlim tal-Evanġelju bix-xandir tagħhom jagħmel bil-grazzja tal-Ispirtu Santu kotra ta' frott fi qlub il-bnedmin u jasal sa truf l-art kollha. Ħajkunu flimkien magħna amministraturi fidili tal-misteri tiegħek biex il-poplu tiegħek jiġġedded bil-ħasil ta' tweli ġdid fil-Magħmudija u jkollu l-ikel tar-ruħ mill-artal tiegħek u l-midinbin jiksbu mill-ġdid il-ħbiberija miegħek u l-morda serħanu faraġ fil-mart tagħhom. Ħajjissieħbu magħna biex jitolbuk tħenn għall poplu fdat lilhom u għad-dinja kollha. Hekk il-ġnus jinġemgħu il-koll flimkien fi Kristu u jsiru l-poplu wieħed tiegħek li jilħaq il-milja tiegħu fis-saltna tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Wieħed fit-tnejn. Żommu fidejkom żommu meta ħaġa. Okay. Enna. Il-Mulej Ġesu Kristu li l-missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek ħatqaddes il-poplu nisrani u toffru is-sagrifiċċju lill-Alla. Il-Mulej Ġesu Kristu li l-missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek tħatqaddes il-poplu nisrani u toffri is-sagrifiċċju lill-Alla. Il-Mulej Ġesu Kristu li l-missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek ħatqaddes il-poplu nisrani u toffri s-sagrifiċċju lill-Alla. Il-Mulej Ġesu Kristu li l-missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek ħatqaddes il-poplu nisrani u toffri is-sagrifiċċju lill-Alla. Il-Mulej Ġesu Kristu li l-missier
dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek ħatqaddes il-poplu Nisrani u toffri s-sagrifiċċju lill-Alla. Il-Mulej Ġesu Kristu l-missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek ħatqaddes il-poplu Nisrani u toffri s-sagrifiċċju lill-Alla.
ilqa l-offerta tal-poplu qaddis li se ssir lill-Alla. Ifhem sewwa dak li se tagħmel, fassal ħajtek fuq dak li se jkollok f'idejk. Għamel li ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu. Ilqa l-offerta tal-poplu qaddis li se ssir lill-Alla. Ifhem sewwa dak li se tagħmel, fassal ħajtek fuq dak li se jkollok f'idejk. Għamel ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu. Ilqa l-offerta tal-poplu qaddis li se ssir lill-Alla. Ifhem sewwa dak li se tagħmel, fassal ħajtek fuq dak li se jkollok f'idejk. Għamel ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu. Ilqa l-offerta tal-poplu qaddis li se ssir lill-Alla. Ifhem sewwa dak li se tagħmel, fassel ħajtek fuq dak li se jkollok f'idejk. Għamel li ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu. Ilqa l-offerta tal-poplu qaddis li se ssir lill-Alla. Ifhem sewwa dak li se tagħmel, fassal ħajtek fuq dak li se jkollok f'idejk. Għamel li ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu. Ilqa l-offerta tal-poplu qaddis li se ssir lill-Alla. Ifhem sewwa dak li se tagħmel, fassal ħajtek fuq dak li se jkollok f'idejk. Għamel li ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej aħna u nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna, għamel li l-Ispirtu Santu jimlina dak id-dawl tal-fidi li bih dejjem dawwa lill-Apostlu missierna San Pawl biex ixandar il-glorja tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Sewa u xira tassew mulej missier Addis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Għax intrid li l-Knisja tiegħek titwaqqaf fis-sod fuq is-sisien tal-Apostli biex tibqa' sinjal ta' qdusitek fid-dinja u tagħti lill-bnedmin xhieda tal-ħajja tas-sema. Għalhekk Maltaja kollha tal-anġli ima kbira nfaħruk u nkantawlek bla qiegħda. Addis tas-sewint mulej u jistoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemsa nżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek, miċ-ċokon tagħna nitolbuk għaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejli fih ingħata għalina ħal ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi, radlek il-ħaj, birek, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu, rat il-ħaj noffrulek dan is-sagrifiċċju ħaju qaddis. Ħares li tolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha li terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tu il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqoftana Charles, l-isfijiet kollha, dawn il-qaddejja tiegħek li llum ġew ordnati presbiteri tal-Knisja, il-kleru tiegħek kollu u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Il-qabit tiba it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li jintritta tinġabar hawn madwarek. Ħader missier ħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitax u għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawit jitqaddes ismek tiġi saltnatek li kull li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna għal ma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għak lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li intrid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom.
Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf tal-Alla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu mulej bis-saħħa ta' tqarbina mqazza li għamilna, għamel li Kristu jkun il-ħajja tagħna biex kif wissina l-Apostlu missierna San Pawl xejn ma jifridna mill-imħabba tiegħu u ngħixu maħutna faqda ta' mħabba bi Kristu Sidna. Fuq talba tal-Kappillan u l-Parroċċa tas-Sagra Familja li Klin u bir-rakkomandazzjoni tal-Arċidjoċesi, il-Dusjat jew il-Papa oġbu jinnomina lil Dun Pawl Camilleri Monsinjur Kappillano di Sua Santità. Nawguraw. Il-mulej ma'kom. Baxxu raskom għal-barka. Ikun imbirek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu.
superiur